Fl-2023 il-Ministeru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar li jiġbor fih danu awtoritajiet importanti bħal dik tal-ippjanar, tal-bini u l-kostruzzjoni u tas-sigurtà u s-saħħa fuq il-post tax-xogħol introduċa diversi riformi u inizjattivi relatati partikolarment mat-tisħiħ ta' regolamentazzjoni għas-sigurtà u l-kwalità fl-industrija tal-bini. L-erba' filgħodu għad konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Stefan Zrinzot-Zoppardi indika li tali titjib se jkompli matul is-sena li ġejja. U qal li fost oħrajn se jsir investiment ta' 2.1 miljun euro fl-infrastruttura diġitali tal-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni, il-BCA, waqt li se jidħlu fis-seħħ ir-regolamenti l-ġodda dwar ir-rwol tal-Project Supervisors fuq l-antijiet ta' kostruzzjoni. Ġiet imħabbra wkoll żieda ta' 580,000 euro fl-allokazzjoni għall-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA. Se jitrassaq fil-Parlament l-abbozz ta' liġi ġdida dwar l-operat tal-OHSA b'riżultat tat-tibdil u miżuri li jsaħħu r-riżors uman tal-istess awtorità. Il-Ministru komplejt li l-inforzar fil-qasam tal-kostruzzjoni se jkompli jissaħħaħ inkluż bix-xogħol fuq il-liġi dwar il-liċenzja tal-bennejja, dik tal-assigurazzjoni għall-qasam tal-kostruzzjoni u dwar is-skill cards għal ħaddiema fil-kostruzzjoni. Fl-istess ħin se tkompli l-evalwazzjoni tal-applikazzjonijiet kollha li daħlu għal liċenzjar tal-kontratturi fl-oqsma ta' twaqqih skavar u bini. Sa dan it-tant l-Awtorità tal-Ippjanar se tiffinalizza r-rapporti preliminari li fuqhom irid jitħejja r-rapport strateġiku dwar l-ippjanar u l-iżvilupp SPED u se tintemm ir-reviżjoni parzjali tal-pjan lokali ta' Għawdex biex Ħondoq ir-Rumien jibqa' fl-istat naturali tiegħu. Se jkunu finalizzati wkoll emendi legali biex jieqaf ix-xogħol waqt li jkun għaddej smigħ ta' appell dwar permess tal-bini. Waqt li tkellem dwar il-miżuri tal-budget tal-2024, il-Ministru ħabbar ukoll li se jkunu qed jittieħdu diversi inizjattivi ta' benefiċċju għaċ-ċittadini. Fost dawn l-Awtorità tal-Ippjanar nidiet l-iskema Rrestawra Darek b'allokazzjoni ta' miljun euro li permezz tagħha sidien ta' binijiet residenzjali skedati fi grad wieħed jew tnejn ikunu jistgħu jirrestawraw il-faċċati tagħhom u jirċievu rifużjoni ta' 100% għax-xogħlijiet. L-applikazzjonijiet jalqu l-4 6 ta' Deċembru f'nofsinhar. It-tnejn ta' wara 11 ta' Deċembru fid-9 ta' filgħodu se tittella polza pubblika biex jintażlu dawk li se jkunu eliġibbli. Il-Ministru Zrinzot-Zoppardi qal li s-sena d-dieħla wkoll se jkunu qed jittieħdu miżuri mill-aktar importanti għal-lokalitajiet kollha f'pajjiżna permezz tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi. Id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi llum għandu rwol fil-fema tiegħi importanti illi iservi biex inwettqu inizjattivi f'lokalitajiet differenti ħafna drabi b'kollaborazzjoni mal-kunsilli lokali biex naraw kemm li konna żoni miftuħa li jiġu mantenuti jew inkella permezz ta' proġetti ġodda u da biex inkomplu intejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies u nsebbħu l-lokalitajiet tagħna. Zrinzot-Zoppardi temm jgħid li l-Ministeru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar se jkompli investi b'qawwa f'żoni oħrajn, inkluż l-akbar investiment fil-Park Nazzjonali f'Taqali u f'lokalitajiet differenti madwar Malta.